Il-liġi tal-mużika sa filgħodu kmieni qed toħloq inkonvenjent kbir. Hekk sostna Andrew Aġus Muscat, il-kap eżekuttiv tal-MHRA f'kumment il-Net News wara li l-Assoċjazzjoni tal-Lokandi u Ristoranti kellha laqgħa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, akkumpanjat mill-kelliem għat-Turiżmu Robert Arrigo u kif ukoll id-deputati tal-ewwel Distrett Mario De Marco, Derin Karabot u Paula Mifsud Bonnici. Għala mal-prinċipju. Il-prinċipju ovvjament huwa li il-liġi tal-sound, tal-mużika sa filgħodu kmieni, edha toħloq inkonvenjent għat-turist tajjeb li jgħażel li jgħix ġewwa l-belt, tajjeb, issek nippruvaw intapnu ngħidu li mhix problema nkunu qegħdin niżbaljaw. Aħna ovvjament ix-xogħol tagħna huwa li nirrappreżentaw dan is-settur, allura ngħidu l-affarijiet kif huma. Iva jkollna rajna li wara li daħlet din il-liġi, rajna li żdiedu complaints minn turisti li jażlu propju l-belt bħala il-post fej ikollhom il-hotel tagħhom, rajna li kien hemm increase fej jitlu complaints u dak fid-dmir tagħna aħna niġbduha mod kostruttiv, mhux biex inwarġgħu jew nikkritikaw il xi ħadd, imma biex nuru li hawnhekk għandna problema u fid-dmir tagħna lkoll inħabblu rasna flimkien biex insolvu din problema. L-assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-ristoranti u l-lukandi qalet li filwaqt li tissapporti għal kunċett ta' attività kummerċjali fil-belt, il-mod kif dan hija iseħħ hija tisarraf fi ħsara kbira fejn jidħol it-turiżmu. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li lukandira u ristoranti fil-belt għandhom ikunu mħarsa u kien il-Partit Nazzjonalista li ppreżenta mozzjoni fil-Parlament biex il-mużika sassija ta' filgħodu titwaqqaf. Jidher ċar illi l-MHRA għada tħoss kif fil-fatt aħna konna wkoll minn ta' quddiem nett illi propju preżentajna mozzjoni biex inbidlu il-legal notice dwar il-mużika u l-istorbi fil-belt. L-MHRA għada temmen illi dak qed jeffettwa negattivament l-investiment illi għamlu il-membri tagħha fil-Belt Valletta, imma qed tara wkoll modi oħrajn kif tista' propju ttejjeb diversi u mhux biss l-istorbi manka l-metodi għal affarijiet oħrajn, partikolarment anki il-prodott turistiku ġewwa l-belt kif se ttejjeb anki dan il-prodott għal kull min jiġi fil-Belt Valletta. Naqblu flimkien mal-MHRA u aħna li l-Belt Valletta hija mhux biss destinazzjoni imma hija id-destinazzjoni għaliex għandha l-image tagħha, l-branding tagħha u tattira turist partikolari illi nemnu illi lest illi jonfoq aktar flus f'pajjiżna. Tul il-laqa kemm il-Partit Nazzjonalista u kif ukoll l-MHRA tkellmu dwar pjan holistiku għall-kapitali li jissodisfa l-komunità kummerċjali u kif ukoll l-residenti tal-Belt Valletta.